Hello, jiena Ruth. Ħadsem fi proġett għall-inklużjoni soċjali. Il-proġett ta' vuċi lill-individwi li ma jiġux mismuha. Sirt nafs tejjer interessanti minn persuni affaxxinanti. Kollegi mill-Ewropa kollha issa saru ħbieb kbar tiegħi. Ir-riċerka tiegħi ġiet tradotta f'seba' lingwi Ewropej inħoss li jiena żviluppajt bħala persuna. Dawn kienu l-vantaġġi tal-Erasmus Plus tiegħi.